Permezz tal-mezzi tax-xandir tiegħu il-Partit Nazzjonalista għaddej kampanja konsistenti maħsuba biex tnissel il-biża' fost il-poplu Malti. Fost oħrajn billi kontinwament isiru dikjarazzjonijiet dwar kif f'pajjiżna hawn it-terroristi. Waqt programm fuq Radio 101 immexxi mir-reporter ta' Medialink Robert Cremona, ir-reporter kollega tiegħu Joe Mikallef qal li f'pajjiżna hawn membri tal-Istat Iżlamiku. Fuq dik kwistjoni li qed insemmu tal-Sirjani li qed jiġu arrestati fl-Italja qed jgħidulna hawnhekk f'dan il-kumment qegħdin tbeżżgħu lin-nies li jista' jkun hawn nies tal-ISIS. Ma nbedda dubju. Xi ħaġa li ddikjarnija f'Ottubru li għadda, repetajnija fil-ġimgħat u xhur wara u llum nikkonferma. M'għandix dubju li f'pajjiżna għandna minn dawn il-persuni. Minar ma kien kwotat ebda sors affidabbli, ir-reporter Robert Cremona qal li l-medja Taljana wkoll qalet li f'Malta hawn il-ġihadisti. Malta saret bażi tal-ġihadisti. Fuq Radio 101 qalu wkoll li f'pajjiżna hawn numru ta' nies li huma estremisti u perikolużi ħafna. Fil-programm Mikallef u Cremona tefgħu wkoll dubji dwar dikjarazzjonijiet tal-Gvern li huma bbażati fuq tarif mis-Servizz tas-Sigurtà ta' pajjiżna u pajjiżi oħra.